Il-mażula ta' Elix Borg, Sabina Ġuska Bordin, sostniet li se tirrifjuta stediniet għal dibattiti għax-xogħla u li tinvestiga minn fuq s'isfel l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista u tara x'qed jagħmlu eżatt il-persuni fih danu. Mistoqsija fuq x'qed issib Bordin stqarret li hemm diżorganizzazzjoni fih dan il-partit. Ma tistax neħħi d-dejn tal-Partit Nazzjonalista jekk strutturalment maħniex qegħdin house in order. X'memx in order? Tip ta' HR, okay, forsi ħafna bħalissa li qed nagħmel internal diagnosis tista' tgħid isek sejjer operazzjoni nagħmel check, complete check tal-istruttura hemm ġewwa, okay, min qed jagħmel min, istrutturi, ħalli jiena nipprova nifhem fej forsi hemm xi nuqqas fejn nies forsi li qed jagħmlu doppju xogħol, ħanajduha forsi kien hemm diżorganizzazzjoni. Fl-intervista mal-professur Endru Azzopardi Ġuska Bordin ma ċaħditx li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna dejn. Mistoqsija fuq il-weda ta' Elix Borg li se jippubblika dak li nefaq waqt il-kampanja għal-kap qalet li din works in progress. Fil-waqt laqqas ta' tkonferma li se jkun possibbli sa tmiem Novembru li jkun hemm kontijiet awditjat tal-partit minkejja dawn ilhom mill-2021 ma jkunu ippubblikati. Bordin qalet li fid-dar ċentrali qed jitlu numru ta' nies u semmi tnejn minn ta' Gonzipien. Erġajna rajna Giovanna De Bono, Maria Dolores Cristina ġeġġid tannaqni. Barra dawn, wieħed irid isemmi il-menter finanzjarju tal-kap Elix Borg, Tonio Fenek, kif ukoll membri tal-familja Fenek Adami, fosthom Michael Fenek Adami li ħireġ għal eżekuttiv nazzjonalista.